Il-qriema qed jiċċelebraw il-75 anniversarju mill-ewwel darba li ħarġet fit-toroq ta' Ħalqormi il-vara ta' San Bastjan, ġbija mnaqxa minn zokk tal-injam mill-artist Malti George Borch. L-istatwa ta' San Bastjan kienet tlestiet fl-1938, iżda dak iż-żmien minħabba l-gwerra ma ħarġitx. U kien id-9 ta' Lulju tal-1944 meta l-ewwel darba f'Ħalqormi saret il-proċessjoni bil-vara l-ġdida. Illum, 75 sena wara, reġgħet ħarġet il-proċessjoni għal dan l-anniversarju. ċelebrazzjoni li bdiet bil-qudiesa solenni li ġiet immexxija mill-Monsinjur Joe Borch u wara il-vara ddiet mit-toroq Qriema f'rotta kemm xejn differenti mis-soltu. Fil-fatt, il-vara ta' San Bastjan għaddiet mill-inħawi tal-parroċċa ta' San George fejn fi Pjazza Vittoria ingħaqdu żewġ komunitajiet. Il-proċessjoni kienet immexxija mill-kanoniku Jonathan Farrugia akkumpanjata mill-kleru tal-parroċċa Abbatini u Fratelli. Waqt din il-proċessjoni, apparti s-sem ewlieni tas-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Bastjan, ħadu sehem ukoll iż-żewġ banet tal-parroċċa ta' San George, il-Banda San George Martri u l-Banda Anici. Intant, il-festa ta' San Bastjan tiftaħ uffiċjalment nhar it-Tnejn li ġej.